Organizzazzjonijiet, negozji, entitajiet pubbliċi, gruppi volontarji u skejjel huma mħeġġa japplikaw għall-ERA Awards ta' din is-sena. Iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-Perit Vince Cassar spjega li dawn il-premijiet għandhom lan li jippromovu inizjattivi favur il-ħarsin tal-ambjent. U allura ħloqna dawn l-erba' kategoriji, ħalli ngħidulhom hekk, erba' awards differenti għal nies differenti wkoll u għandhom għanijiet differenti wkoll biex allura nkunu qegħdin nippromovu l-ambjent, il-ħarsin tal-ambjent. L-erba' kategoriji huma għas-settur privat għall-għaqdiet mhux governattivi, għall-entitajiet pubbliċi u għall-iskejjel. Iċ-Chairman Vince Cassar spjega li għall-kategorija tal-iskejjel l-ERA tagħti l-fondi lill-iskola li tirbaħ il-premju biex tkun tista' tiffinanzja l-proġett. Spjega li minn barra dawn hemm ukoll żewġ premijiet oħra speċjali. Waħda hija l-Buon Amico Award, illi din hija l-akbar jew l-ogħla award għax fil-fatt hija l-President ta' Malta illi tagħti din l-award persuna individwali illi ħalliet xi ħaġa versu l-ambjent. Imbagħad hemm award oħra illi hija the Special Recognition Award għal xi ħadd illi ikun jagħti jippromuevi allura l-ambjent u jagħmel xi ħaġa illi jkun jagħt juri lin-nies hemm barra illi tista' tagħmel xi ħaġa versu l-ambjent. L-applikazzjonijiet għall-ERA Awards jinsabu miftuħin u jalqu fit-28 ta' frar u s-sottomissjonijiet iridu jitlu online fil-website tal-ERA.